il-fitness coach tagħna. Grazzi tal-li għal darba ħerġajt naqat magħna f'LTV kif inti? Grazzi lilkom tajb ħafna jiena sa bda diħel ir-rebbija allura. Ekku, kulħadd jipprepara. Kulħadd jipprepara, kulħadd issa ffukat, nittamaw ġifieri fl-ambitions illi kemm jista' jkun fis-sajf nidru at the very best. Eżatt. Allura naturalment. Fix-xitwa niċċitjaw ftit, imma fis-sajf ma tantx Fix-xitwa jkun hemm it-tendenza li qisu dak li jkun peress li jkun qed jilbes ħafna ħwejjeġ iħoss li jaffordja jkoll iktar imma mbagħad in the longer run xorta l-problema xi darba ħataffaċċja ġifieri might as well aħna anke fix-xitwa noqogħdu attenti ħalli meta jiġi s-sajf flok ma nippruvaw nagħmlu affarijiet drastiċi, affarijiet estremi issa kif ħanitlef il-weight 5 kilo se jista' jkun f'5 ġimgħat jew inqas eċetera eċetera mbagħad ħafna panic, ħafna fed diets, crash diets eċetera eċetera illi jerġgħu iwasslu biex is-cycle ikompli mbagħad malli forsi s-sajf jibda jitlaq bil-mod nerġgħu nibdew morru għal ħafna ikel ħampatti ta' kemm qatt attenta. Eżatt. Imma għal min forsi iħobb jiekol u jkun kelb ftit iktar fix-xitwa. U mbagħad għandu ovvjament ġej is-sajf u jidher fl-aħjar tiegħu. X'għandi jagħmel biex jinaħħi dak ix-xaħam żejjed? Mela, tajjeb, illum iktar milli ħanitkellmu fuq x'irid jagħmel essaġġ fid-dettall biex ineħħi xaħam żejjed, ħa naraw naqra li huma dawk l-affarijiet li normalment jżommu lil dak li jkun milli jitlifhom. Għaliex? Għax it all starts in the mind, ġifieri bażikament meta aħna ngħidu isma' jiena naf kif irrid nidher. Irrid nidher hekk, illi nħossni nagħmel hekk u li nkun kapaċi pereżempju niġri xi ġirja iktar mis-soltu, eċetera eċetera. Meta jkollna clear outcomes, meta nkunu nafu bl-eżatt fejn irdu mmorru, moħħna awtomatikament ħajoħodna f'dik id-direzzjoni. Ġifieri immaġina pereżempju persuna illi dan qiegħed l-università l-mod tal-kelma biex jgħid qed nagħmel kors ta' meta fil-verità m'għandux raġuni, m'għandux idea ta' fejn irid jasal. Kieku dak il-persuna jgħid isma' biex jiena nasal hemm u hemm daw il-grades irid inġibhom hekk u hekk. Awtomatikament inti moħħok illi jaf fejn irid imur. Importanti li jkollok dik lejn biex inti ovvjament taħdem iktar biex inti reach that aim. Dik importanti ħafna, dik hija number one. Ħafna nies illi jtellifhom ħafna wkoll hija l-biża' tejha. Il-biża' illi marelli jekk ma nasalx jew jekk tkun tqila wisq għalija jew jekk bħal speċi ma nsibx lajnuna x'ħanaqbad nagħmel. U dak ikunu dak li jgħidulhom limiting beliefs illi jiena nemmen li mhux se nasal. Nemmen li ħansibha tqila ħafna. Nemmen il ħadd ieħor kapaċi jagħmilha ma jien għalih. M'għandniex għalfejn nkunu pessimisti, ġifieri nemnu fin anfusna. Ekku, jiena ħobb ngħidilhom lin-nies biex pereżempju tmur minn post għal ieħor, mislima sal-belt pereżempju, ma tgħidx isma' jiena ħansuq bil-handbrake imtella ta' le inti tgħid ħanniżel il-handbrake u nsuq. Mela għalfejn jekk inti llum għandek ċertu piż żejjed, għalfejn għandek toqgħod tibża u tgħid le ma naħsibx li ħanasal ta' mhux se nasal. F'dak il-każ inti tkun qisek tellajt il-handbrake u qed tagħmel self-sabotage ngħidulu illi inti stess ma tistax tasal fejn verament tixtieq għax ħafna dubju, ħafna biża', ħafna ċertezza illi ħajkissruk awtomatikament. Raġuni oħra hija li dak li jkun ma jfittix is-support. Mela, is-support da mhux bil-forsi li aħna nimpjegaw il xi ħadd illi ħajsajjar li ħajgħidli kif nitrenja, illi jekk jista' jkun anke ħajonxor lil ħwejjeġ ta' wara li ħsilt ħwejjeġ tal-ġim xejn minn dan. Ġifieri aħna s-support anka ħabib tagħna ħajkun qed jgħinna. Għaliex teja, immaġina jiena pereżempju qed imur il-ġim u m'hemm ħadd li naf qed jistennini, mela jiena immur fi xejn immur, mhux ħadd tagħmel differenza, ndum kemm indum xorta, nirsisti kemm nirsisti xorta wkoll m'hemmx qisu dik iċ-ċertu accountability illi għax hemm xi ħadd qed jarani jiena mhux se ngħaċċajt miegħu bħal speċi. Aħseb wara jekk dak ix-xi ħadd ikun studja u jkun jaħdem f'din l-erja. Kemm iktar jaf x'għandu jgħidlek, jaf kif lilek sejnik biex tasal għall-outcomes. Infatti kif dejna ngħidu fil-programmi ta' qabel ukoll importanti li għala volja għandna very busy schedule kollha kemm aħna irridu nsibu dawk is-satej fil-ġimgħa tlieta biex aħna nagħmlu l-exercise nqedduha fit-timetable tagħna biex bekk ikollna appuntament u żgur ma nitilfux it-training session tagħna. Ekku, u mhux bil-forsi kunu ngħidu isma' satej fil-ġimgħa pereżempju, anzi studji sabu tgħid interessanti ħafna. Illi jekk aħna flok ma jkollna ċank waħda, flok ma ngħidu isma' pereżempju s-sibt jiena ħammur 3 sigħat biex impatti ta' ġimgħa sħiħa. Jekk aħna nkunu iktar frekwenti, ngħidu isma' nagħmel pereżempju nofs sigħa kuljum, studji sabu li r-riżultati jkunu aħjar. Ġifieri dik xi ħaġa vera interessanti, mhux biss inti fix-short term feelings, mhux biss li inti tkun iktar kalma, li tkun iktar relaxed, li tkun tista' kapaċi tifoka aktar fuq ix-xogħol kull meta tmur titrenja, imma anka physiologically il-mod kif nidru u l-mod kif naġixxu sabu illi ħafna aħjar
milli aħna nippruvaw nagħmlu dawk li jgħidulhom il-weekend warrior workouts, li f'daqqa waħda jiena sirt qisni xi soldat u 3 sigħat is-sibt biex impatti ta' ġimgħa sħiħa ta' kemm ma ċaqlax, eċetera. Dik ma tantx daqshekk sustainable. Meta inti tagħmel exercise hemm ħafna positive aspects tiegħu, ġifieri apparti il-mod kif niġru, kif nħossuna, kif naġixxu u anke psychologically tgħinna ħafna wkoll biex we face the day. Prosit. U problema oħra kbira ta' ħafna nies għalfej ma jaslux għall-outcomes tagħhom teja. Hija li għax ma jagħmlux measurable goals. Mela jgħidu iwa ta' jiena nixtieq li fis-sajf nidher tajba. Tajba xi ġifieri, tajba ġifieri 3 kilo. Tajba ġifieri qabel il-baħar imur nagħmel xari, mhux kollha jidher tajjeb. Biżejjed imur 3 kilo li mmur nagħmel xari. Jew għandi xi ħaġa speċifika, ngħid pereżempju għandi bikini għal mod tal-kelma f'każ tan-nisa. Bikini bajda li ma nilbisa di meta kont għadni ta' 18 kont nilbisa. Dik irrid nilbisa. That is something measurable. Mela jekk jiena ma wasalx għaliha, naf illi bażikament mela l-goal tiegħi ma ntlaħax. Issa mhux se ngħidu ħanidħol fil-bikini tat-tifla ta' jekk it-tifla jkollha xi 6 snin. Irridu nagħmlu affarijiet realistiċi, ġifieri fġieħ il-bambin. U naqsna naqtaw qalbna if we don't achieve them, ġifieri ħna dejjem nibqgħu għaddejjin. Irridu naraw ngħidu isma' sissa għalfejn għadni ma wasalx. X'qed nagħmel biex nasal ħafna iktar viċin ta' hemmhekk? U hemmhekk fejn jista' jgħinek bla dubju ta' xejn professjonist. Problema oħra kbira ta' ħafna nies tejja hija illi jippruvaw jagħmlu ħafna affarijiet f'daqqa. Mela, fil-li jiena ma kontx importani kif niekol, kif nitrenja, kemm norqod u x'nixrob, fil-li issa nippretendi li millum għal għada nfaqqa subajja hekk u jinbidel kollox. Le, dak ħajkun overwhelming illi inti ħatejt il-marelli kemm irrid nieħu ħsieb affarijiet, il-marelli kemm irrid naħseb fek f'dik u fl-oħra, automatikament ħatejt le, di mhux għalija, this is too much, eccetera, eccetera. Allura hija problematika wkoll. Ovvjament aħna parti l-affarijiet li nieklu, l-affarijiet li nixorbu, eżempju alkohol li jitnaqqat nixorbu ħafna iktar ilma u xekk. U anka l-irqat, pereżempju, tajjeb ngħidu illi anka ħafna nies minkejja ġismhom qed jurihom isma' mur orqod, isma' strieħ li jibqgħu jimpikaw ħanara sirjes ieħor, ħanara film ieħor. Tajjeb imbagħad jiġri. L-għada normalment inqumu iktar bil-ġuħ. Inqumu bin-nervi. Għaliex għax inti meta ma torqax biżejjed ma tistrieħx. Nibqgħu għajjenin. Nibqgħu għajjenin. Kemm ikunu productive, ħajbati ħafna wkoll. Qatt mhuwiex ħala taħin u qed jgħinna directly. Mhux qed ngħidu tejja kull ċans li jkolli norqod, diment li m'għandniex xi medical condition tkun xi ħaġa oħra. Jew diment li m'għandniex babies għax il-babies jorqdu biex jikbru malaj. Tajjeb. Però anke l-baby stess jgħalmuna illi inti biex tiżviluppa tistrieħ, torqod u trid tkompli għaddej fi triq tajba bażikament. Xi ħaġa oħra ħafna min-nies li jagħmlu bħala żball huwa data li ma jvarjawx it-tip ta' exercise li jagħmlu. Mela jekk jiena pereżempju smajt illi treadmill hija tajba, ħanibqa' dejjem nagħmel it-treadmill. Jew jekk smajt li l-cross trainer hija tajba ħanoqgħod dejjem fuq il-cross trainer. Dik hija recipe for disaster. Illi bażikament jiena tant ħanidra nagħmel l-istess affarijiet. Illi ħanixba'. Mhux tab xejn ħafna nies jgħidu li isma'. Jiena mmur ġimgħa ġim, inkun għamilt membership għal xi sena jew xi 3 xhur, u ma nibqax imur. Mhux bil-fors. Jien hekk pereżempju mur għand dentist. Ħanippretendi u ħanistenna illi d-dentist jgħinni mhux id-dental clinic issa, għax billi mmur ġo dental clinic jien ma nafx nuża tools ta' kif ħanaqla d-dars, ta' kif ħanagħmel il-loppju, eċetera, eċetera. Allura għandi bżonn lil xi ħadd illi jgħidli kif dawk it-tools ħanużhom sew. Tajjeb. Importanti li jkollna xi ħadd jgwidana biex ovvjament ma nweġġawx għax hawn jista' jkunu ta' periklu ma nweġġawx u jekk aħna setjajna l-outcomes li kien pass importanti ħafna, issa rrid nara kif dak li qed nagħmel. Jiena l-outcomes ħanilħaqhom. Mela inutli pereżempju nixtri l-ingredjenti jekk ir-riċetta ma nafx kif ħanagħmilha, għax billi għandi pereżempju iċ-ċikkulata, għandi tqiq, sal-kejk kif ħanagħmlu. Tajjeb dak it-tip ta' raġunament importanti ħafna. U jekk aħna dejjem nagħmlu l-istess ħaġa, pereżempju, nerġgħu ngħidu l-eżempju ta' riċetta, li nuża tqiq biss, ċikkulata fejna u dak il-butir fejn u eċetera, eċetera. Allura qatt ma ħajsir riżultat illi kif nixtieq u nispiċċaw. Qabbadna l-ġuħem ma bil-kejk. Mela, tajjeb, iġġibu eżempju biex irridu bażikament kwalunkwe bidla dejjem ħatkun tajba u dejjem ħatejna biex aħna nibqgħu mixin il-qoddim. Dik importanti wkoll. L-aħħar u mhux l-inqas teja żball ieħor komuni ħafna huwa li dak li jkun ma jkunx apparti accountable ma jfittix is-support. Mela, jiena ħafna nies jgħidu li isma' mhux saniti tal-familja tal qed nagħmel id-dieta x'inkella iktar jitqu bija u jekk ma nasalx tgħidx kemm joqogħdu jgħidu lin-nies, però fil-verità lil dawk in-nies illi inti tħobb u dawk in-nies li taf li jirrispettawk għandek tgħidilhom
bl-ambizzjonijiet tiegħek għaliex għax daw jekk vera jħobbuk u vera jirrispettawk ħajjajnuk. Eżatt. U nsemmu ċuċċata żgħira, anka sempliċiment x'ħajjistorjaw fil-kaberds tagħhom. Mela jekk persuna taf illi pereżempju jitħobb ditta partikolari ta' ċikkulata u ditta partikolari ta' soft drink. Nista' jkun nevitaw milli konna d-dar. Xafna ġabi, jekk ma jkunux fil-fridġ, ma tikolobx, Dik imma jekk jkunu waħda hemm. prosit, però fl-istess ħin il-persuna taf li mhux ħadd tixtri bi kwantitajiet kbar b'tali mod li għalija hemm biżejjed tal awtomatikament li ħajibqa' tieħdu inti, ma tgħid isma' jiena pereżempju xtrajt dak il-fliexkun għalija u dak il-pakkett għalija. U awtomatikament lil teja mhux se jibqa' xejn mela teja minix. Is-support huwa importanti ħafna f'kull aspett ta' ħajjitna. Infatti anke tkun ħadd ikun biċċa ċikkolata u dak li jkun jgħidlek hu nofsa mhux kollha jew inkella tista' tnaqqas din. Jiġifieri iktar konxju. Ekku, anka tkun qed taqta' qalbek, persuna tgħidlek huwejja teja b'għaddejja u dara kemm għand progress diġà. Taf kemm qed narak aħjar anke miha iktar pożittiva, aktar kuntenta, eċetera, eċetera. Għaliex għax aħna dak l-outcome illi nkunu nidru l-aħjar tagħna. Inħossuna l-aħjar tagħna, ma rridux biss nemmnu li aħna kapaċi naslu għalih, però rridu wkoll lil ta' madwarna jgħinuna biex fejn nistgħu huma ovvjament jiġifieri. Da mhux se jagħmlulek ix-xogħol huma għax inti tittejt sejja di importanti ħafna. That I must change, that I want to change and that I can change. Għax jekk għal xejn ħadd iħor jgħidlek iwa tista' ta' u inti ma temminix, żgur illi m'intix ħadd tasal. Jiġifieri biex nagħlaq ħansemmi dal-punt. Ejja nemmnu illi għandna bżonn nbidlu, għal min għandu bżonn ovvjament. Ejja nemmnu li aħna the ultimate people illi kapaċi nbidlu għax ħadd ma jista' jinbidel għalija u li nafu wkoll li kapaċi ninbidel u kapaċi mhux biss ninbidel imma nibqa' miexi fi triq tajba constantly. Ħalli dak li bnejna tajjeb forsi dak il-waist pulit, dawk il-hips li joġbuna, dawk it-ties, eċetera, eċetera, inżommu mal-tul ta' żmien u mhux nerġgħu bis-cycle ta' nitqawwa fix-xitwa. Extreme dieting fis-sajf u nerġgħu noqogħdu sejrin hekk għax dak huwa kollu iktar ħsara milli ġid. Niffuka fuq l-outcome tagħna u naslu għalih żgur. Grazzi ta' dawn il-kliem verament ta' inspirazzjoni li nistgħu ngħidu għat-telespettaturi tagħna u anke forsi għal min ma jridx jitla fil-wejt ma jibqa' kif inhu ovvjament għandu jibqa' jagħmel l-exercise ukoll kif suppost. Importanti ħafna ħafna. Grazzi Matteo.